Każ ieħor ġdid ta' COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa. Fl-istess ħin ma kien hemm ebda każ ta' persuni li fiequ biex għaldaqstant in-numru ta' każi attivi f'Malta reġa' tela għal 5. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-paġna ta' Facebook tal-Ministeru tas-Saħħa. Dan il-każ hu tal-immigrant mill-grupp li ddaħħal Malta il-ħamis li għadda u l-instab pożittiva għal COVID-19. Net News żvela dan il-każ tard is-sitt filgħaxija li ma każ issa hu konfermat uffiċjalment. B'kollox saru 834 swab test fl-aħħar 24 siegħa, bit-total ta' swab tests mill-bidu ta' Marzu issa jkun ta' 113,237. Il-numru ta' każi tela 676 u n-numru ta' nies li fiequ baqa' ta' 662. Dawn iż-żewġ każi fuq daqstant ġranet waqfu x-xejra pożittiva ta' 8 ijiem mingħajr każi ġodda ta' coronavirus. Minkejja li n-numri jibqgħu żgħar ħafna, l-awtoritajiet tas-saħħa jibqgħu jappellaw għal kawtela u jinżammu id-distanzi soċjali, l-użu tal-maskri u l-ħasil ta' spiss tal-idejn.